tal-lum huwa tragward mill-aktar importanti għall korporazzjoni għas-servizzi tal-ilma imma wkoll għal pajjiżna. Permezz ta' din il-mina taħt l-art li taqqat ir-reverse osmosis ta' Pembroke flimkien mar-reservoirs ta' Taqali, qegħdin naraw li nkunu qegħdin nindirizzaw żewġ għanijiet prinċipali. L-ewwel nett li permezz ta' dan il-proġett inkunu qegħdin noffru ilma ta' toma aħjar lil dawk ir-residenti l dawk il-klijenti li jkunu qegħdin jużaw l-ilma f'din l-erja kollha. Apparti minn hekk qegħdin naraw ukoll li permezz ta' dan il-proġett innaqsu l-impatt ambjentali. Permezz ta' teknoloġija li tinvolvi wkoll il-gravità qegħdin naraw li jkollna sigurtà aħjar propju hawnhekk u fl-istess ħin naraw li nkunu qegħdin innaqsu il-karbonju għaliex ser ikollna bżonn anqas użu ta' pompi. Il-proġett tal-mina bejn Pembroke u Taqali huwa wieħed minn sensiela ta' proġetti kofinanzjati b'fondi tal-Unjoni Ewropea li qegħdin isiru bħalissa min-naħa tal-Water Services Corporation u dan biex tissaħħaħ l-infrastruttura marbuta mal-produzzjoni tal-ilma, distribuzzjoni kif ukoll oqsma oħra marbuta ma' dan is-settur. Huwa investiment ta' fondi tal-Unjoni Ewropea li permezz tiegħu irridu nilħqu għanijiet importanti ferm kemm dak li għandu x'jaqsam mal-manifattura tal-ilma kif ukoll mal-distribuzzjoni tal-ilma illi huwa wieħed mill-aktar riżorsi importanti fil-pajjiż. Huwa maħsub ukoll li permezz ta' dan l-investiment naraw li jkun hemm l-inqas impatt ambjentali u allura dawn huma objettivi importanti ferm li permezz ta' dawn l-investiment ta' fondi tal-Unjoni Ewropea konvint li se nkunu qegħdin nilħqu u dan ukoll bil-ħidma kbira li qiegħda twettaq il-Water Services Corporation. Dak li qed naraw illum huwa frott snin kbar ta' ippjanar u ħidma sfiqa minn nies tekniċi tal-Water Service Corporation u kuntratturi diversi involuti f'dan il-proġett. Minn hawnhekk nixtieq nirringrazzjahom ta' din il-ħidma, ħidma li ma taqafx illum, imma ħidma li tintensifika millum il-qudiem biex il-korporazzjoni tilħaq il-miri ambizzjużi tagħha għall benefiċċju tal-pajjiż u tal-klijenti li sservi.